L-attivitajiet ta' indipendenza meta konna bdejnihom l-ewwel darba. L-ewwel sena kienet fl-Arena ta' Indipendenza fil-Settembru tal-82. U għamilna attivitajiet ukoll ta' għali, imma hawnhekk naħseb li kien l-iktar post sinonimu mal-festi tal-indipendenza, maċ-ċelebrazzjonijiet. Li konna bdejna niżviluppaw dak iż-żmien huwa tip ta' politika differenti. Politika b'divertiment. Mhux għax kien hemm bżonn divertiment, għax kienu snin ftit ta' inkwiet ukoll. Konna nġibu wkoll anki teknika, affarijiet bħal laser, projections kbar fuq il-bini kollu tal-Istitut Kattoliku, l-lob pirotekniku, il-fireworks mal-mużika. Ħafna affarijiet innovattivi, konna ġibna wkoll darba minnhom set ta' hot air balloons. Il-konkors tal-indipendenza, il-konkors l-ewwel sena konna minnija fil-83. L-ewwel darba kienet saret fl-Alhambra Theatre, kien għaddu teatru l-Alhambra ta' Slima. U kien suċċess. Għamilni ġo teatri oħrajn, fostom il-Radio City wkoll tal-Ħamrun.